F'Novembru l-Gvern ħabbar li ser tidħol fis-seħħ l-aħħar fażi tal-implementazzjoni tal-politika ġdida dwar l-immigrazzjoni u x-xogħol. Riforma ewlenija ser tolqot lil dawk iċ-ċittadini minn pajjiżi terzi li jridu jaħdmu Malta. Bl-ebda applikazzjoni mi ser tkun ikkunsidrata jekk ma jkunux temmew b'suċċess korsijiet obbligatorji qabel it-tluq minn pajjiżhom. Fi preżentazzjoni lill-membri tal-midja l-kap eżekuttiv tal-Istitut tal-Istudji Turistiċi Pierre Fenech għalli l-ITS ser jamministra l-eżamijiet b'kollaborazzjoni mal-Aġenziji Identità, Jobs Plus u oħrajn mill-industrija. Għalli kriterju ġdid jistipula li kull ċittadin minn pajjiż terz li japplika xogħol f'Malta irid ikun temm b'suċċess, kors li jkopri tarif dwar kultura, l-għejxin u l-integrazzjoni f'Malta, obbligazzjonijiet u drittijiet fis-settur tax-xogħol. Fit-tmiem il-kors l-applikanti jridu jqogħdu wkoll għall-eżami biex jaċċerta li għandhom livell bażiku tal-Ingliż. Il-preżentazzjoni tal-kors ser ikun obbligatorju wkoll għal dawk li ma jaħdmux fit-turiżmu. Għal dawk li jaħdmu fis-settur tat-turiżmu, dawn iridu jagħmlu wkoll taħriġ speċjalizzat dwar il-prodott turistiku Malti. Spjega kif l-oqsma tal-ospitalità turiżmu ser jibqgħu regolati mill-Skills Pass li jkopri għarfien bażiku fl-industrija huwa kriterju obbligatorju għal dawk impjegati fis-settur. Ir-riformi kienu komplementati mit-tnedija ta' port il-ġdid li jkopri għarfien u proċessi li jgwidaw lill-applikanti għal korsijiet. Fil-waqt li t-tiġdid tal-permessi għal dawk il-ħaddiema li diġà qegħdin Malta ser ikun suġġett għal livell ta' speċjalizzazzjoni rikjest skont il-kuntratt tax-xogħol.